kif intom tfal illum? Nisperet insabu tajbin? Jina Miss Josette, u llum ħanaqralkom dan il-ktib. Il-ktib jismu Il-ktib tal-fantasija, kitba ta' Doris Schembri, disinji ta' Ryan Gallia u Filip Taljana, ippubblikat minn Farraxa. Mela fuq ixħajkun il-ktib tagħna tfal illum, x'taħsbu? Mela nibdew naqraw u naraw. Mela x'qiegħda tagħmel di tifla tfal? Qiegħda taqra hu, tajjeb hekk hu. Imissa naqra filgħaxija qabel ma norqdu xi ħaġa tajba ma taħsbux. Mela ħanibdew naqraw l-istorja tagħna tfal. Kemm inħobb kull filgħaxija nitgeddes ġo s-sodda f'lejla xitwija. U hawnhekk kif jidher tfal it-temp. Ma tantx donna ġurnata sabiħa u veru. Bix-xita nieżla qatra waqt illi l-ktieb inkun qed naqra. Issa hawnhekk x'qed taraw? Fuq il-paġni mlewnin avventuri għaddejjin. Tobhom l-avventuri tfal intom? Wow, x'qed taraw? X'qed jagħmel da? X'ngħidulu? Pirati jaqtfu il-vapuri f'baħar maġiku kollu kuluri. Ifittxu teżori moħbijin li ġol ħamrija hemm mitfunin. X'taħsbu tfal immorru mal-pirata nsibu xi teżor? U issa, da x'qed jagħmel? Tixtiequ tintaqgħu ma' xi dragun intom tfal? Jien ma nixtieqx ta' ma joġobnix kieku. Hemm dragun jonfoħ in-nar, jgħix taħt l-art maqful ġar. Jasses reġina b'xara skur, tistenna r-re li jsalva żgur. Ajjut, taħsbu li r-re se jsalva r-reġina tfal. Nisperaw u veru. Bsit, tħalt ġo mażġar ta' siġar kbar. Smajt pespis ta' safar żgħar. Taħt sema ikħal u sħab gris ċar. Taħt xemx tiżreċ taħraq nar. Mela kif ikollna fis-sajf u veru. Tfal, xemx tiżreċ? Se jiġri issa. Araw x'inhi tagħmel din it-tifla, taħsbu li qed tieħu pjaċir. Irkib żiemel il-ġmiel tiegħu, kemm ħadd gost nivvjaġġa miegħu. U issa iż-żiemel x'inhu jagħmel hawnhekk? Min jaf, issa se jsir? Tajt iż-żiemel ser itir. U x'inhu jiġri hawn issa tfal? It-tifla donna riqda raqda tajba. Dan il-ktieb ħanraqdu miegħi u noħolmu fil-ħolm tiegħi. Tagħmlu hekk tfal intom taqraw xi ktieb u mbagħad toħolmu xi ħolma sabiħa tal-istorja li tkunu qrajtu. Dan il-ktieb tal-fantasija stejjer għandu 1100. Mela tfal, hawnhekk niġu fit-tmiem tal-ktieb tagħna. X'taħsbu? Nagħmlu ktieb tal-fantasija bħalu. Mela tfal, għandkom bżonn karti, nituhom hekk min-nofs. Mela, il-ktieb tagħna x'se nsemmuh? Nsemmuh il-ktieb tal-fantasija.
Bid-differenza li d-darba ħajkun il-ktieb tal-fantasija tiegħi. Mela nagħmlulu iktar kulur tfal. Ħalli jiġina sabiħ u ġveru. Mela, issa x'jonqosna tfal. Għandna bżonn stampi li jogħġbuna jew inkella stampi tal-istejjer li nkunu qrajna. Inqassuhom bħalma għamilt jiena, intuhom naqra kulur sabiħ. Nużaw naqra kollha. U nibdew inwaħħlu l-istampi ġol ktieb tagħna tfal. U nibqgħu nagħmlu hekk bl-istampi l-oħrajn. Hawnhekk jiena ara għandi wieħed lest. U ntuhom naqra kulur tfal. Ħalli l-ktieb tagħna jiġi veru sabiħ. Hawnhekk niġu fit-tmiem tas-serata tagħna tal-lum. Nispera l-ktieb oġobkom tfal. Nerġa' narakom darb'oħra.